Il-Belt Valletta għal dawn il-ġranet sbieħ tal-miliet tlibset libs eleganti u sabiħa adattata ferm għal din il-festa, atmosfera festiva u ta' ċelebrazzjoni. It-toroq fil-kapitali mlewna bl-armar sabiħ u b'daw il-festiv u kolorit fl-isfond tad-daq tal-anijiet tal-miliet bħal donnom jistiddu lin-nies biex din is-sena jgawdu iktar minn qatt qabel il-Belt Valletta. Il-faċċati tal-palazz tal-Gran Mastru l-Każin Malti fi Pjazza San George fost oħrajn iżżejnu b'mod li joħolqu atmosfera mill-isbaħ kollha l-wien. Il-vetrini tal-ħwienet imsebħhom żejna l-okkażjoni qed jilqgħu lill-eluf li dis-sena kuntrarju għall-aħħar sentejn minħabba l-pandemija qed joħonqu l-Belt Valletta saħansitra l-attività kummerċjali tinsab fl-aqwa tagħha. Is-sidin tal-ħwienet u tar-ristoranti li tkellimna magħhom saħqu li l-miliet ta' din is-sena jidher li se jkun wieħed b'saħħtu għalihom. Tkellimna man-nies li nsertajna l-belt dwar għaliex jażlu li jitlu l-belt kapitali f'dawn il-ġranet. Għaw atmosfera sabiħa wara tal-Covid. Ħabbat iż-żin, naraw naqra l-atmosfera tal-miliet. Għaw affarijiet fi xtara, armaw ħafna ġifieri, kont Brussell naħseb għamlu daqs Brussell hemm barra. Anka l-nies li għaw, partita nies, kwantità ta' nies. Iktar mill-rajt barra, ġifieri barra ħabba l-kriżi naħseb jien anka mid-dwar rajt li naqsu. Għaddej snin oħra, hawnhekk bqajna għaddejjin. The best. Very nice. Sabiħ. Għaliex? Bid-dwal u bil-banet. Għax l-atmosfera vera sabiħa u għanna post vera sabiħ, vera għamluħ sabiħ dis-sena. Bħal da żmien nħobbu niġu darba l-belt. Tifhem l-ambjent huwa sabiħ ħafna u dejjem ikun mod ieħor. Tara naqra dwal li ġol irħula kultant naqra neqsim minnu. Bħala tiżjien sabiħ, l-atmosfera l-istess. Ngħid għalija żgħażagħ illum il-ġurnata naħseb iktar ifittxu saru l-belt. Ikun hawn atmosfera sabiħa ħafna. Ġi barra l-ħwienet li jibqgħu miftuħin, ikun hawn attività barra l-belt li tiġbor il-familja flimkien. U anki kif imżejna u l-atmosfera li għaw hija sabiħa wis li ddaħlek fl-ispirtu tal-miliet. Sabiħa u ħafna nies jixtru u l-atmosfera kif xtaqna. Għaxaw sabiħ, għaw id-dwal jixelu. U jab sabiħu, għaw xtixxi. Għax ikun hawn it-tiżjien u l-atmosfera, l-attivitajiet li jkun hawn sbieħ ħafna infatti aħna qegħdin inqasmu x'qed ikun hawn fil-belt biex in-nies ikunu jafu aktar. U anke l-mużika u l-ferriħija u l-ħwienet li jibqgħu miftuħin, ikun hawn atmosfera bellezza. Namlu shopping u għax dejjem inħallu għall-aħħar aħna u neħdu pjaċiru fl-istess ħin. Kulħadd taw jiġu. Xaw il-ħwienet u mżejjen sabiħ. Xi jħobbu ħafna l-belt u nisa nixtri wkoll. It's lovely. We haven't got that in England. You have to go to London. When I go to my daughter staying in London. But Portsmouth, where I used to live, you don't see the lovely lights everywhere.